Meta nisimgħu l-kelma ambaxxata jew ambaxxaturi, moħħna spiss imur fuq binijiet majestużi u nies bil-bisi twal u l-ġlekkijiet. Imma meta nitkellmu fuq l-ambaxxaturi tal-qari, inkunu qed nirreferu għal ċelebritajiet lokali li jduru l-iskejjel u jaqraw l-tfal. F'Malta għandna 30 ambaxxatur u ambaxxatriċi tal-qari. Fosthom il-kantanta magħrufa Corazon. Li tkun ambaxxatur tal-qari jfisser li inti tagħmel eżerċizzju, aħna l-ambaxxaturi nagħmlu eżerċizzju biex innebħu l-itfal biex ninfluwenzaw lill-istudenti fil-gost tal-qari. Jiġifieri jiena mmur fl-iskejjel b'mod volontarju, naqra l-istejjer l-itfal u t-tfal nipprova nagħlimhom dawn l-istejjer b'tali mod li t-tfal meta jmorru d-dar jispiċċaw kollhom aptit jaqraw iktar milli solt jaqraw. Ġifieri dak hu l-iskop u x-xogħol tagħna bħala ambaxxaturi tal-qari. L-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu tella ħafna u ħafna proġetti biex tgħin propju l-litterizmu, ġifieri biex tgħin l-itfal l-istudenti tagħna, il-ġenerazzjonijiet futuri tagħna jkunu aktar litterati għaliex aħna nafu li meta inti taqra, meta inti tħobb taqra, taf taqra għalkemm huwa xi ħaġa bażika, però tiskanta mhux kulħadd jaf jaqra. Hemmhekk għandek iċ-ċavetta għall-edukazzjoni imma anke għall-kreattività għaliex min jaqra aħna ngħidu ikollu l-idejat għax inti minn hemm iġib l-idejat imbagħad għall-affarijiet oħra fil-ħajja. Tfal ġeneralment jieħdu ħafna gost f'dawn l-attivitajiet. Jiġifieri jiena immur hemmhekk daw għalihom ikunu preparati għax ġejja xi ħaġa sabiħa, ġejja avveniment sabiħ fl-iskola tagħhom u allura jkunu diġà preparati biex jieħdu pjaċir. Meta jesperjenzaw il-gost li xi ħadd jaqralhom storja għax daw titqis li ħafna mill-ġenituri llum m'għandhomx ċans li tfal jaqrawlhom l-istejjer, allura għal ċertu tfal di tkun l-ewwel darba li xi ħadd qed joqgħod kwieti bil-qiegħda mument rilassat fejn qed xi ħadd qed jaqralhom storja. U tiskanta kemm jieħdu pjaċir u kważi jipparteċipaw, iridu jaqtaw kif tispiċċa l-istorja. Ġeneralment, it-tfal jieħdu pjaċir jaqraw stejjer illi jkunu bl-istampi żgħar li niltaqa' magħhom. Jien jieħdu pjaċir li jkollhom stejjer illustrati sbieħ, iktar kemm ikollhom kuluri aktar jieħdu pjaċir jaqraw. Ġifieri dik l-iktar ħaġa li tattira fil-fatt aħna nindunaw li ħafna mill-istejjer tat-tfal ikun fihom l-istampi. Imma mbagħad ninnota li jieħdu pjaċir b'karattri ftit groteski, pereżempju meta jkun hemm xi saħħara jew meta jkun hemm xi mostru, ninduna li jieħdu pjaċir ħafna. Xi ħaġa li sorprendejt ruħi wkoll huwa kemm it-tfal huma anke tfal żgħar sensittivi għall-issues soċjali. Qed niftakar fi storja partikolari li kont rajtilhom ta' Clara Zoppardu kien fiha tema fuq il-mewt li kienet pjuttost tqila. Tiskanta tfal kif irnexxilhom xorta jifhmu dak is-second meaning tal-istorja, jiġifieri setgħu jifhmu anke l-isfond tagħha, il-messaġġi soċjali, emozjonali. U din hija xi ħaġa li sorprendietni, ġifieri kemm it-tfal mhux biss jieħdu pjaċir bir-rakkont fittizju il-fairy tale fiha, imma anke għandhom idea tar-realtà wara dawn l-istejjer. Ħafna tfal sfortunatament jillimitaw ruhom għal kodba bl-Ingliż. Tajjeb ħafna li inti taqra bl-Ingliż għaliex anke l-librerija tal-kodba bl-Ingliż hija ħafna ikbar mill-librerija ta' kodba bil-Malti. Imma il-lingwa Maltija tina xi ħaġa oħra l-ewwel nettejna fl-eżamijiet u fil-kitba tal-komponimenti, fil-kitba kreattiva bil-Malti, tejna nispellu aħjar għaliex aħna meta qed nkunu soġġetti għal-lingwa miktuba allura aħna qed naraw anke l-ortografija, imma anki biex aħna ikollna stejjer li jkunu miktubin dwar l-istorja tagħna l-Maltin. Jiġifieri meta jiena naqra kodba bil-Malti sakemm ma jkunux traduzzjoni ta' kodba bl-Ingliż, ikunu ġeneralment ambjentati anke fl-ambjent tagħna, jiġifieri f'Malta, jkollhom karatteri li aħna nassoċjaw mal-Maltin. U allura kemm importanti li aħna t-tfal intuhom sens ta' identità wkoll tramite l-qari u importanti li jkollna kodba ta' tfal bil-Malti illi l-tfal iġeluhom iħossuhom li huma parti minn xi ħaġa bħala Maltin bil-lingwa Maltija.
Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti, lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol u lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litteriżmu.